budget ta' biljuni kienu possibbli għaliex il-baqra aħna kapaċi nagħlfuha, il-baqra jiġifieri l-ekonomija ta' dan il-pajjiż qiegħda taħleb tajjeb u għalhekk allura aħleb Clyde. Dan it-ton li spikka fid-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela fil-Parlament. U għalkemm li kien hemm stennija d-diskors, il-messaġġ tal-Prim Ministru kien immarkat b'attakki partiġjani u lingwaġġ negattiv kontra l-oppożizzjoni. Dan mingħajr ma tal-ebda soluzzjonijiet għall-isfidi li qed jaffaċċjaw in-nies ta' kuljum, tant li ħafna drabi spiċċa jsemmi l-passat biex jipprova jiġġustifika l-ħażin illi għamel il-gvern tiegħu. Fil-fatt Robert Abela nqabad għal darb'oħra jikdeb fejn sostna li gvern nazzjonalista fil-passat qatt ma qolla l-pensjonijiet, fatt li hu totalment fals kif mill-2003 sal-2012 kien hemm żidiet sostanzjali kull sena. Ħaġa waħda biss ma kinux kapaċi jollu il-pensjoni. Ara l-pensjoni qatt mollejtuha. Bil-Prim Ministru jibqa' jirrepeti din il-fake news. Dan apparti li reġa' għażel li jilab bil-kliem dwar iż-żieda ta' ħlas addizzjonali tal-bolla, minflok jammetti li l-gvern ser ikun qiegħed jobbliga lil dawk kollha li twildu wara l-1976 sabiex iħallsu sena oħra ta' NI. Intant f'diskors ta' satejn Abela baqa' dej appella l-kwalità, konferma diretta li f'dawn l-aħħar 11-il sena il-kwalità fil-pajjiż kienet inesistenti. Fil-Parlament Robert Abela ma ammettix li l-problemi ta' drenaġġ fil-baħar hija waħda reali, tant li għażel li żeblaħ kriżi li anki l-Qorti Ewropea taċċama ta' dwara lill-istess gvern laburista. Meta tkellem fuq il-problema tal-ħaddiema barranin, Robert Abela reġa' nfexxi attakka l-Partit Nazzjonalista li qed ikun populist, filwaqt li fl-istess nifs ammetta li għandna problema bil-popolazzjoni u ta' raġun lill-oppożizzjoni. Fost tajjat isteriku slogans ta' żmien mintof, Abela għażel li jirrepeti r-retorika ta' żmien l-elezzjonijiet ta' Ġunju, dan filwaqt li wissal il-Partit Nazzjonalista illi ħadd mhu ser iwaffqu.